Luna maħna ti merħba u koll residenti taħna li kienet tisegwu l-lum mil-Green minħabba li kelli l-Crazy Team u nishtiq nfakkarkom fil-kompetizzjoniet li għanna fil-paġna Sibtek fuq Facebook fostom dik ta' Amrita fej tisgħu terpu wkoll parsuletti magħmulina postal saqajkom grazzi lill-tim kollu ta' Amrita. Kull ma tittamel idħol għamel like ikkummenta fej ħaqek illi terba' dok il-parsuletti magħmulina postal saqajkom kelli sa tinnomina xi ħadd ukoll. U tista' terba' ukoll il-magna ta' Nescafé Dolce Gusto bħal m'għandna aħna hawnhekk ukoll fl-istudio tagħna u nservu l-kafe lill-mistiedna tiegħi u jien ukoll. Tistgħu tirbħu waħda bħala grazzi lil Nescafé Dolce Gusto. Fakarkom li rebbieħa kollha tal-kompetizzjonijiet tagħna jitħabru fl-ewwel 6 ta' Ġunju, għalhekk importanti li tikkompetu fil-kompetizzjonijiet kollha u aħna ovvjament nibqgħu magħkom jekk kellha rid ukoll anke tul din l-iskeda. Ħanilqa' miegħa issa ħabiba tiegħi. Jiena tifla tagħha nafa da mat fil-ditx, illum diġà saret mara u għandha ħafna karatteristiċi żbieħ. Ħaditom minnant il-mami u d-dadi, sinjuri għati merħba li Lynn Faure Chircop flimkien ma' tifla tagħha Lizzie. Poġġu sbieħ, poġġu, rilassati, kif intom? Aħna tajbin. All right. Grazzi Alla. Lizzie għandha 17 sena llum. Iva, u jiena għandi iktar. Le ovvja, ovvja, ma jiena jien niftakar fil-verità, ċaw niftakrek. ħafna żmien ilu, ġifieri dejjem ngħidu inhu lil li l-naħa. Jiena naħseb nafek daqs li. Fuq 20 sena. Iktar. Kelli kont daqs li żi naħseb eta. Jiena 36 għandi. Eżatt. Hemmedi. Qed nikbrux. Jiena meta nibda nara minn xi jgħaddu iż-żgħażagħ u ħbieb hekk ta' li żi li xi kultant inkun ili ma narhom. U jiġu id-dar jew jiltaqgħu u jieħdu xi ritratt. U tajn li ma tarafa ma, najni le minix narafa, jkunu tfal, ta' tfal, kunu xarbaw ġew għanna u jamlu l-parti s-soffer. Is-sejna segwejta u rajta, ma xin rajta jek face to face ġana l-taw għonek? Salt wieħed, jikbru fihom iktar minni, għalla jbirek, fil-sens big girl, zek, allura. Et nixieħ, nisar, u non-għonek. Mitt-twila u kol, ġifiri, t-takuna ta' għamil taħħa u kol, leħe. Imma l-lum t-tfal għalla jibirek jimma nafxi u inqas ma jieklu ktar jikbru. Għax ġej fenomenu, jiena nibda nidilhom qed tiklu ħafna. Jiena kont nikol minn dokum meta kont żgħir, imma fejn kont bajt. Mela taħdem dak il-livell bqajna ma tlajniex livelli, ħara ma sabha llum il-ġenerazzjoni tinbidel. Tħossha li hija s-sożja tiegħek Lizzie qabel ma nkellem lila. Jew iktar ta' ħanajdak li żi ma tantx mhix infiżda. Imma forsi ma mibdan infiżda fis-sens ta' jien infissida ħafna naħseb int my own way. Anki tfissidna eżaġerata. Jiġifieri dak it-tip li mhux l-inħin kollu taf kif irridu bil-fors impoġġilli żif kull sentenza li ngħid, għax xi kultant nibda ngħid għaddi ġurnata ma doffi u mhux ma ħsibx fiha ta'. Imma nkun battilha xi affarijiet u ngħid ridt nitkellem iktar dwarha pereżempju jew mal-mama jew da żmien tajna ħafna peress li ma niltaqgħux fiżikament. Ngħid aħjar insaqsija kif inhi l-mama milli noqgħod inkellimha fuq Lizzie, taf kif? Imma jien meta ċempel, l-ewwel ħaġa Lizzie kif inhi? Ejder hello ma. M'għandix dubju, sela likom Carmen u Filip, nafletta rawna żgur. Lizzie, apparti l-affarijiet kollha tajbin li ħadd m'intomkom issierek, il-mużika, intom hija xi ħaġa li l-familja kollha il-mużika hija ġo fikom. Eżek vera hija xi ħaġa ereditarja din. U Lizzie minndu kienet xkejkna, mill-ewwel kienet tiffoka fuq hemm u tistudja u llum il-ġurnata għandek il-kwalifiċi li ħaqek u iktar fil-verità. Le, minn dejjem jien kont toħob il-mużika minn dejjem, I mean, trabbit biha madwarha, dejjem nisma' l-mama tkanta, dejjem nisma' l-papa jew ikun qed jakkumpanja xi diska jew nkella xi hotels narhom dejjem magħhom, ngħid il-papa jarma jew iżarma dejjem. Kienet spiċċat rutina minn tagħna. Anke niftakarhom, kont imur f'post partikolari kien ikun hemm il-nuant wan. Lizzie kien ikollha il-brief minn qabel titlaq id-dar, pereżempju, i want one kienu diġà jien ngħid ħanejn kon ftit. Le, kollox under control, tmiss xejn ma. Tmiss xejn. Jaslu.
f'ħames minuti jarma, zaħira ta' id-doħħa l-wajer ta' ovvjament mhux ġol elettriku, ma ġifieri tiftaħlu l-fajl, tagħmilu l-pej, tagħmilu l-affarijiet li għandu bżonn. Mekk qed naraw ukoll l-antwant personalisti ħafna meta naraw fir-ritratt insellilha minn hawnhekk għaliex jiena huwa kollega tiegħi u naħdem ħafna miegħek. Inkellem iktar l-antwa millilek fil-verità. Nirringrazzjah ukoll tax-xogħol sievi li jagħmel fl-istazzjon nazzjonali. Ekku, u jagħmel ħafna xogħol. U xogħol li ma jidirx, xogħol li ma jitkellimx dwaru laqas. Once one calm, fis-sens, kollox relax. Laqas fi xogħolek nara hi, ma nafx. Ġieti, għad għandwa. Le, mhuwiex taqsek. Le, calm, ma meta saqbiżlu, taqbiżlu. Ma tattillu ti, ġemet kollek ikunu dawk, eh? Kollek ikunu. Aħrab, ġifieri. Ma tatarhom kalmi. Kalm fis-sens, Antwan, paċenzjuż. Imma mbagħad idejqu l-affarijiet żejda, l-affarijiet li mhumiex f'posthom u jsiru. Ma jħobbx l-istress, it-tensjoni jevita. Però jilħaq id-deadlines, jiġifieri his own perfectionist ħafna, tieħ l-ispazju tiegħu u jkun jaf x'irid jagħmel. Imma jdejqu it-tfixkiel idejqu Antwan. Liż inti ktibt mużika inti stess u xi. Kanzunetta fil-verità ktibtha inti. Iva. U għamilta b'mod li nista I share it with her ukoll u nista ndoqgħuha flimkien. Bl-isem ta' Divelli u għalfej Divelli? Jiena persuna nħobb ħafna n-natura, nħobb ħafna issa kif għadna bħal papa, nħobb ħafna joqgħod waħdu jagħmel l-affarijiet waħdu bil-mod. Jiena bħalu eżatt f'dak is-sens u nħobb inkun fin-natura, jekk pereżempju kolli. Ambientalista. Ħafna, ħafna, jekk kolli xi online lesson ukoll, jekk nista' noħroġ barra bil-computer jew nistuja barra. U hekk fil-mużika ma tantx noqgħod naħseb fil-melodija, jekk tiġini xi melodija nżomm magħha forsi. U issa iktar fakritni f'kemm inħobb in-natura u għalhekk Divelli. Xi ġimil, jiena naraw silta minna, għandna naraw silta minna x'vera. Setta vera, u konna din najdu għat għat nismawa, mużika sabiħa, jina n-immaġinani kikuja tant, komek, nismaħa relax. Kemm importanti li, mux daw zmini jidbis, tamma dejjem li kollok, ikollok zvok xaħġa, li tik pjaċir, dal-kas, il-mużika, intom, għedin emmek, id-doqqo li l-xurxin, ġiviri. Le, issa dan l-axar kena, ma tafx inti zmin, li tkun ħafna iktar id-dar, tibda taqbad ma kull kantuniera tad-dar. U nkixfu l-pjanijiet li kenna anka ġol basktijiet ta' Antwan, synthesizers u hekk. U bdejna nfittxu pjanu għadna fejn mar dak il-pjanu l-Antwan għatlum ma' pjanu ma jistax jisparixxi. U kien fil-kamra tagħha, post ma morx. Abdejt marret ramat l-speakers la, sibtilla bil-headphones bad mela di għalhekk. Qed tkun kull darba ngħid imma Lizzie kif ma tismanix, nibda ngħidilha minn isfel qed nitla' fuq.
biex nofs it-taraġ biex tismani bil-headphones u d-doq. Min jaf kemaw bħalissa, tiflek jgħamil, tiflek tagħmel ukoll. Mela, ħatuħu l-paletta Lizzy għaliex għandna l-inxallin, issa ġejt għandna, u ħatajdinna suċċess jew falliment fuq Lynn, fuq il-mami, f'dawn il-kategoriji li ħatajdlek xallin dwarhom. Fidejk xallin. Mela, inselmilkom u nofsi tajjeb. Mela, Lizzy, moħħok jemmi. Tlaqna, mela, fl-imħabba. Suċċess. Fil-flus. Suċċess, jisa, jittara. Fil-karriera. Ej! Fil-disin u fil-stil ta' d-dar. Fil-karattru. Trobbija. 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 Sensitivita. Sensitiva, l-mami. Suċċess! Nifħarġu tajni għal-barra! Suċċess, ġifri għandha ħafna. Ħafna sensittiv. Jena kien nixtieq inkun sensittiva, ma rridx ma nkunx sensittiva. Ħa naraw dira jien. Fil-pjanti għidilna suċċess għal-darba, xi ħadd. Fil-pjanti, falliment. Inħobbhom ta' ma tantx għandi green fingers. Tħobbhom ma jħobbukx lura. M'għandix green fingers. Iktar? Fil-mużika. Fl-ilbis. Naqrajnuna minni. Tiġi suċċess, ħaj, mhux mittini. L-aħħar waħda. U fl-ikel. Anzi, ħalli lek waħdejn, fit-tisjir. Nistaħli għek. Flikel, le, likel, suċċess. Flikel, suċċess, taftik, għalli ma fit-tisjir, tal-met il-mam jaxina dejjem dak l-argument għana. Naħseb, jien qatt ma kella dak il-ċans biex taqbad riċetta u żom magħha. Naħseb, tivvinta. Biex tivvinta dbagħat iftit, imma naħseb kieku kella żom ma' riċetta, riċetta mhux komplessa, żgur. Naħseb suċċess. Mela smani, Lynn. 50 euro Kex, kif tridu? Id-darba li jmiss, avukata għandek, jew kol, ġifri għappart il-mużika. Diplomatika ma qaltilek, ġifri. Onesta, però. Onesta, u dak u sabiħ. Jena dik l-iktar ħagġa, l-iktar preġju li għalija huwa suċċess fit-trobija tiegħi u ta' Antwan. Suċċess għalija personali li nara li f'kull kamp li ma jkollix taqsam magħna iżżomm l-integrità u l-onesta tagħha. Jien għandi r-rigali, għax ma nafx kif skada l-ħin. Bħad tkun kumpanija tajba vera, għek jgħajdu. Grazzi l-Dillis House of Kendall Margo Debek. Nes kaffe dolce gusto, grazzi u koll il-7 Days, ringrazzja u koll MyEssentials.mt, li għand koproti ta' sbuħija, grazzi u koll ta' Xmun Caters, li l-lum u koll. Tana l-ikel, grazzi ħafna l-Romano Kassar, grazzi għakwa san tanna u xin bjuti u koll għandkom trattament. Grazzi li kontu miħaj, flakħaru mux l-inqas, flakħaru mux l-inqas, parir li tati l-bintek, Lynn. Ftit sekondi, ikun? Jina nħu ħafna l-pariri tagħha illum il-ġurnata. Għaliex naħseb li għandha bżonn tiqpa kif inhi, tisma, tara l-bżonnijiet ta' ħaddieħor u ma taġġiex biex tasal għall-konklużjonijiet la jekk ikunu għad-detriment tagħha, forsi dak li kien qed jagħmel ħaddieħor u laqas għaffavur tagħha. Ġifieri tiqpa bbilanċjata. L-importanti li tara t-tajjeb u l-ħażin mis-sitwazzjoni. Għawsa kbira lilkom, grazzi, nawguralkom ħafna, għaffet ixtiqalkom ħafna saħħa. Grazzi lilek l-udjenza tijak u nawguralkom anka l-staff kollu għawnek u l-kru tijak u l-għess regolari. Għalix verament, għet iżommu kumpanija li n-nis għandhom bżonna bħal-għawnizminijiet. Naprezzan qalbi. Għankom għakom dal-wart, ma' għana.